Żewġ kelmiet u joħloqlok li trid. Min jużah biex jirriċerka, oħrajn biex iħarbxu xi email f'ħakkatajn. L-avvanz tal-intelligenza artifiċjali u l-fenomenu tal-generative AI bi programmi bħal ChatGPT u Grok tista' tajt it-tewtri għal rivoluzzjoni sikta fil-komunikazzjoni. Kitbiet, ritratti, filmati u l-ħna li għajla jidilek minn moħħok li huma xogħol il-magni u mhux il-bniedem. Iżda din l-innovazzjoni qed tissarraf saram ġdid tas-soċjetà minħabba li l-istess għodda qed tintuża biex inħolqu immaġini espliċiti f'folots ta' individwi magħrufa bħala deepfakes li jinvolvu tfal. TVM News jinsab informat li s-servizz tal-B-Smart Online u Child Web Alert tal-FSWS dal-aħħar ħabbat wiċċu ma' każ ta' din ix-xorta fejn vittma minuri sfat medda b'dawn l-immaġini folots magħmula bl-intelligenza artifiċjali li letteralment u figurativament neżżawha minn kull forma ta' dinjità. F'kummenti ma' TVM News, il-Kummissarju għat-Tfal, Antoinette Vassallo, esprimiet tħassib serju dwar dan il-fenomenu. Għandi informazzjoni li bħala B-Smart Online dawn l-affarijiet qegħdin jiġu rrappurtati wkoll. U hija xi ħaġa li tinkwetani ħafna, speċjalment li qed tolqot l-tfal, il-minuri, għaliex it-tfal huma vulnerabbli, rridu nieħdu ħsiebhom u rridu naraw li ma jaqgħux fin-nassa ta' dawn id-deepfakes. Żiedet tisħaq fuq l-ħtieġa ta' qafas regolatorju bil-għan li jitħarsu l-benesseri ta' tfal. Jiena naqbel ħafna li għandu jkun hemm sistema ta' regolamenti illi joqogħdu attenti x'qed jiġi input x'qegħdin nidaħlu fis-social media, però speċjalment irridu nirregolaw il-kumpaniji li qegħdin itellaw dawn il-labs u dawn il-sites. Il-professur Alexei Dingley meqjus bħala entità fuq l-intelligenza artifiċjali wara l-fehma li dan mhux fenomenu ġdid, però l-iskala qed tikber ħafna b'mod mill-aktar maġġel. Da mhux fenomenu ġdid, fil-fatt tista' tgħid kważi minn dun ħolqot il-fotografija beda dal-fenomenu. Ovvjament dak iż-żmien ma kienx fuq skala kbira, ġifieri inti kellek nies li forsi qed jidizzjaw naqax ritratti, u mbagħad il-Photoshop allura saret ħafna iktar faċli, però anke hemmhekk inti rrid ċertu intelligenza ta' kif tuża l-Photoshop li mhux kulħadd kellu dak, però issa bl-AI li qed jiġri li l-iskala tikber ħafna. Mistoqsi dwar il-ħtieġa ta' qafas regolatorju, il-professur Dingley semma l-inizjattiva li ħadet id-Danimarka li bidlet il-liġi tal-copyright biex ixxekkel dan l-abbuż. Nafu wkoll li dawn l-affarijiet intużaw anke fejn għandu x'jaqsam bullying, ġifieri speċjalment fejn għandu x'jaqsam it-tfal, però anke ċertu adulti. Kien hemm pajjiż bħad Danimarka fejn qalu isma' għalfejn ma nagħtux l-immaġini ta' kull persuna lil dik il-persuna għalfejn biex jekk inti użajt wiċċi fuq ġisem ħadd ieħor, hemmhekk jiena nista' nitolbok biex inti tneħħiha, però tu anke nista' nfittxek ukoll b'mod legali. Ġifieri qed jinħolqu dawn il-mekkaniżmi. Ovvjament għadna fil-bidu u naħseb hemm bżonn ħafna iktar minnhom u ħafna iktar malaj. Barra mixtutna, bosta qed iwasslu l-istess appelli. Wara barax ta' kritika, il-pjattaforma ta' Elon Musk ħabbret li l-odda tagħha tal-intelligenza artifiċjali Grok li qed tintuża biex jinħolqu dawn l-immaġini espliċiti se tħalli biss lil dawk abbonati joħolqu dan il-kontenut espliċitu.